Il-Partit Popolari Ewropew li jagħmel parti minnu il-Partit Nazzjonalista instiga dibattitu ieħor dwar Malta fil-Parlament Ewropew, dibattitu li sar il-ħamis filgħodu fi Brussell. Il-Partit Popolari Ewropew qed jagħmel dan waqt li qed jiddefendi sitwazzjoni fejn il-mexxej tal-Partit Soċjalista Grieg kellu il-mowbajl tiegħu spijat mis-servizzi sigriti taħt gvern immexxi minn partit li hu affiljat mal-Partit Popolari Ewropew innifsu. Dan kuntrarju għal Malta fej għandna gvern li mhux affiljat mal-Partit Popolari Ewropew. Din mhix l-ewwel darba li l-Partit Popolari Ewropew biex jiddevja l-attenzjoni minn fuq pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li huma mmexxija minn partiti qrib tiegħu jiftaħ il-kanuni fuq Malta b'instigazzjoni minn Roberta Metsola u David Casa fost l-oħrajn. Id-deputat tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew tkellmu dwar din l-ipokrezija politika li ddeskrivowha bħala inaċċettabbli u tal-mistħija. L-erba' fil-plenarja tal-Parlament Ewropew, l-Europarlamentari mill-Grupp tas-Soċjalisti, mill-Grupp tal-Ħodor u mill-Grupp tax-Xelluk ivvutaw kontra milli jsir dan id-dibattitu rigward Malta. Waqt id-dibattitu tal-ħamis filgħodu intervjena il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista Eliksa Ġussaliba li sostna li l-Partit Popolari Ewropew iġib kull skuża b'Malta biex jiddevja l-attenzjoni minn fuq gvernijiet li jagħmlu parti minnu. Għall-IPP Malta saret l-aktar skuża faċli biex jiddevjaw l-attenzjoni minn fuq kwistjonijiet reali ta' teddida s-saltna ta' dritt li qed iwettqu gvernijiet tal-popolari madwar l-Ewropa. Medja ta' 3 reżoluzzjonijiet fis-sena fuq Malta jirrepetu fatti riċiklati u miżinformazzjoni totali bħal dak li qegħdin nesperjenzaw illum f'dan id-dibattitu. F'diskors li sottometta quddiem il-Parlament Ewropew minħabba li ma setax ikun fi Brussell minħabba impenji oħra, l-Europarlamentari Cyrus Engerer sostna fuq in-numru ta' riformi li qed jagħmel pajjiżna. Din hija 11-il darba illi diskutejna il-salta ta' dritt f'Malta u kif għadt fid-diskors tiegħi kull gvern jagħmel ħafna affarijiet tajbin u dejjem ikun hemm numru ta' nuqqasijiet. U llum il-ġurnata għandna l-Kummissjoni Ewropea, infatti von der Leyen diġà qalet li Malta mexja fit-triq it-tajba u llum kellna l-konferma anke mill-Kummissarju Jourova fil-Parlament Ewropew stess. Min-naħa tagħha il-membru parlamentari Ewropew Josjen Kutajjar tkellmet dwar kif il-Kummissjoni Ewropea għal darb'oħra rikonoxxiet ir-riformi li qed jagħmel il-Gvern Malti f'dawn l-aħħar snin. In-vista tad-dibattitu li kellna dalgħodu nerġa' nirrepetu mhux dak li nemmen fih jien Maltija konventi imma dak li reġgħet tenniet għal darb'oħra il-Kummissjoni Ewropea li rikonoxxiet l-isforzi u r-riformi li saru mill-2020 l-hawn, inkluż fil-qasam tal-indipendenza ġudizzjarja kif ukoll ir-riżorsi allokati mill-Gvern Malti biex issaħħu l-qratu u l-ġustizzja f'pajjiżna. L-Europarlamentari u l-kap tad-delegazzjoni fil-Parlament Ewropew tal-Partit Laburista Alfred Sant għalli Malta qed tkun diskussa l-istess bħal pajjiżi li għandhom sitwazzjoni ħafna għar. Il-Greċja għas spjunat fuq l-oppożizzjoni, Franza ġil-pulizija attakkaw bl-ħraġ li dimostranti, Spanja użat mezzi ta' spjonaġġ fuq il-Katalani u grazzi għall-irwieħ tajba tal-Partit Nazzjonalista Malta x'qed tittella l-qorti lil min ippubblika recordings ipprojbiti mill-qrati. Il-gruppi tal-popolari l-aktar jirreklamaw li m'għandhomx jittellaw gvernijiet tad-diskussjoni u fl-istess nifs jipproponu li dan għandu jsir dwar gvernijiet li mhumiex tal-partit tagħhom. F'dan id-dibattitu, il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea responsabbli mill-valuri u trasparenza, Vera Jourova, rikonoxxiet li l-Gvern Malti immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela għamel u għadu qed iwettaq numru ta' riformi. Fost dawn ir-riformi li semmit Jourova hemm it-tisħiħ tal-ġudikatura. Starting with Malta, the report reflects that a number of reforms started in 2020 and have continued to be implemented. Such reforms, in particular the reform of the system of judicial appointments, have contributed to strengthening the independence of the justice system in Malta. Intant fis-stqarrija, il-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista reġa' għamel tentattiv permezz tar-rappreżentanti tiegħu fil-Parlament Ewropew biex minn għalih jerġa' isawwat lil pajjiżna. Intqal li din il-mossa li għamel lejlet jum il-ħelsien fallitlu għax kulħadd qed jirrikonoxxi il-passi l qudiem fil-ġlieda s-saltna ta' dritt. Il-Partit Laburista qal li ħasra li l-Europarlamentari Nazzjonalisti kienu biċċa waħda mal-Partit Popolari Ewropew biex jużaw lil Malta ħalli jiddevjaw l-attenzjoni minn fuq pajjiżi oħra
fi plenarja li reġetrat l-MPs tal-Partit Nazzjonalista jgħidu li Malta sejra lura. Il-Partit Nazzjonalista lest jaqbes għal gvernijiet sħabu f'pajjiżi oħra, iżda mhux għal pajjiżu stess.